Wara li fil-jiem li għaddew, Ray Busuttil li serva bħala supretendent tas-saħħa f'Malta kien elett fil-Bord Eżekuttiv tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa f'intervista ma' dan l-istazzjon jispjega x'se jkun ir-rwol tiegħu f'din l-organizzazzjoni dinjija. Ir-rol tiegħi ħajkun l-istess bħalma qiegħed nagħmel fl-Ewropa biss però flok inkunu qegħdin inqisu affarijiet li għandhom x'aqsmu biss mal-Ewropa nkunu qegħdin inqisu affarijiet globali. Ray Busuttil jitkellem ukoll dwar l-isfida l-kbira li għandha qudiema l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa, jiġifieri l-epidemija tal-Ebola. Hija biex ngħidlek l-organizzazzjoni unika illi tista' taffronta din l-epidemija. Hija epidemija pjuttost qalila, hija epidemija li qatt ma deret daqs tagħha għat-tip ta' marda li fl-istorja tal-Aqda Dinjija tas-Saħħa. Jidher li s'issa għadu kmieni wisq biex wieħed jibda jara l-effetti, biss però mill-kalkoli li għandha l-Aqda Dinjija tas-Saħħa wieħed jista' jistenna li jibda jara ċertu effetti fi żmien 4-6 xhur. Ray Busuttil qal li s-sistema tas-saħħa f'Malta żviluppata tajjeb kemm f'dik li ta' kwalità u anke f'dak li hu livell ta' saħħa. U qal li bl-għajnuna tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa qed tkun evalwata s-sistema tas-saħħa f'Malta. Biex naraw mis-sistema kemm b'saħħitha, fejn għandha t-tajjeb, fejn għandha l-ħażin tagħha biex fejn hemm il-ħażin tagħha wieħed tkun jista' jindirizzaħ u jtejbu. Sa dan it-tant, Ray Busuttil irringrazzja lill-awtoritajiet lokali għall-appoġġ li tagħhom biex ikun elett fil-Bord Eżekuttiv tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa biex jirrappreżenta lil pajjiżna.